Immaġinak tibda l-ġurnata minn tinda żgħira fl-imwerrab u tispiċċaħħa fuq is-sufan tal-iktar talk shows popolari fl-Istati Uniti, segwiti minn miljuni ta' telespettaturi. Hija din l-istorja ta' Ted Williams li bleħnu saħħar lil kulħadd. Kien ġurnalist b'kamera li skoprih meta kien passiġġier f'karozza li waqfet ma' traffic lights f'Columbus, Ohio. Ted bleħja u xar folta marfuqu fejn offra li għamillu vuċi tar-radju u jekk ikun ħaqqu itih $1. When you're listening to nothing but the best of oldies, you're listening to Magic 98.9. U f'temp ta' sigħat il-filmat u l-istorja ġrew bħannar fuq l-internet. The Golden Voice spiċċa mistieden fl-aqwa talk shows u breakfast shows Amerikani. Lil Ted għatawlu xaru u l-leħja u ta' ħwejjeġ ġodda fil-waqt l-offerti għal-kuntratti ma waqfux. Making me the official voice of Kraft macaroni and cheese. Ommu ħadet is-sorpriża ta' ħajjita meta ndunat lir-raġel li kienu qegħdin jitkellmu fuq un-nies kien bina stess. This would be my day to see my son, to get up and do something and help himself. He has so much talent. Għalkemm kellu problemi ma' martu, wettaq xrijat iżgħar u kellu ċerti vizzi, żgur li l-istorja tiegħu għandha talima waħda u tajba. Qatt mu tar tal xejn, taqta' qalbek qatt, għax għada ta' fissir taf bik id-dinja kollha.